missier joħroġ jaħdem fil-ħodu, kif jidħol missier ma toħroġ taħdem fil-għaxija. Għax kella skola, but missier kien employed, ommi self-employed. Kella skola kella l-business tagħha, language school, sorry, shorthand and typing school. Dak iż-żmien. So dik il-ħajja jiena li ommi, il-familja tagħna għandhom xi ħaġa tagħna trabbejt fija, l-iskola tommi u tazzijat tiegħi, ma dik kienet biċċa tagħhom. Missieri kien banker, the other extreme. Imma jiena tallimt ismu għandna xi ħaġa soda, mbagħad toqgħod tirriskja b'xi ħaġa oħra, so you have your solid. Fil-fatt jiena meta bdejt kienet l-università was my earth. Eżatt, your solid. U doqlem u law, get that fluff. Meta dak il-hobby, fat Malta tiġi ħafna, meta hobby tant issir tibda trendi li teħles mill-full time biex il-hobby jieħu over. L-importanti li l-hobby ma jsirlek xogħol, għax hekk il-hobby jsirlek xogħol u tibda tobodu ma taspiċċa b'xejn. So u Malta għandna tendenza li luckily ħabba distanzi li inti tlaqt id-dar fit-8, wasalt xogħol fit-8:30, wasalt id-dar fl-4 għandek 4 sigħat tistgħmel part-time. Mechanics ħafna minnhom hekk jibdew. Dilettanti tal-karozzi. So lem u law f'daqqa waħda sieħbi għamil li tiebu għandi 10 karozzi, jiena naqla l-flus minn hemm m'għandix ċans mela ħanitlaq mill-full time u niftaħ garaġġ.